12 persuna nqatlu meta irġiel armati u mamda attakkaw l-uffiċini ta' ġurnal satiriku f'Pariġi. Kien għall-ħabta tal-11:30 tal-4 filgħodu meta nkisret ir-rutina tal-ħajja f'Pariġi. Dan meta 3 persuni armati b'Kalashnikovs qatlu 12 persuna u darbu 10 oħra wara li attakkaw l-uffiċċju ta' Charlie Hebdo. Nies li ntertaw kienu fuq il-post qalu li raw 3 persuni armati jisparaw lejn l-uffiċini bisniter kbar, b'rashom mottija barnuża sewda, ħarġu minn karozza sewda u qabdu jisparaw blaħnina fit-triq kif ukoll fil-bini ta' Charlie Hebdo. 4 kartunisti inkluż l-editur Stéphane Charbonnier u pulizija huma fost dawk li tilfu ħajjithom waqt dan l-attakk. Wara li ħarbu minn fuq il-post l-aggressuri rikbu karozza oħra, weġġaw pulizija u persun oħra li nsertat kienet fi triq u saqu lejn il-vant ta' Pariġi. Qabel daħlu fil-karozza nstemaw jgħidu l-kliem Allahu Akbar u qed impattuha lil min għamel ħsara lil profeta tagħna. Fil-passat ir-rivista Charlie Hebdo li toħroġ kull ġimgħa ħolqot kontroversi kbar dan meta daħlet f'temi ta' aħbarijiet u ġrajiet kurrenti. Fl-aħħar tweet tagħhom kien hemm kartun dwar il-kap tal-grupp tal-Istat Iżlamiku Abu Bakr al-Baghdadi. Il-President Franċiż François Hollande mar fuq il-post ftit mumenti wara li ġara dan l-attakk u ddikjara li Franza tinsab taħt allert massimu. Dan l-attakk qajjem stat ta' paniku mhux biss fi Franza, iżda anke f'diversi pajjiżi bħal Danimarka. Il-gazzetta Daniża Gillan Posten żiedet is-sigurtà madwar il-binja tagħha. Dan wara li ftit ta' xhur kienu l-kawża ta' protesti kbar f'pajjiżi Musulmani minħabba pubblikazzjonijiet ta' kartuns tal-Profeta Muhammad. Intant diversi mexxejja minn madwar id-dinja ikkundannaw l-attakk. Il-Prim Ministru Joseph Muscat wera s-solidarjetà tiegħu lejn il-vittmi, il-qraba u l-poplu Franċiż permezz ta' tweet. Il-Prim Ministru ddikjara wkoll li Malta hija ma' Franza fid-difiża tal-libertà tal-kelma u d-demokrazija.